Fenech Adami u Borg Costanzi, żewġ kunjomijiet marbutin mal-Partit Nazzjonalista u l-kunjom ta' żewġ persuni li bħas-Segretarju Parlamentari Michael Falzon ħadu early retirement scheme mill-Bank of Valletta. Dan ħareġ fil-Parlament waqt kjarifika li għamel is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon fuq l-iskema ta' irtirar kmieni mill-post minn fejn kien jaħdem. Li ma kritika ilha għaddejja l-diversi jiem minn diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista fosthom anke mid-deputat Beppe Fenech Adami. Fil-Parlament is-Segretarju Parlamentari Falzon preżenta lista ta' nies li bħalu ibbenefikaw minn din l-iskema fosthom dawn iż-żewġ persuni li daħlu fil-bank miegħu jew warajh huma tal-istess età tiegħu u li meta taħdimha sena b'sena wieħed minnhom ħa iktar minn Falzon. Però dawn iż-żewġ persuni bl-ebda mod ma kienu fil-mira ta' kritika mill-Partit Nazzjonalista. Michael Falzon qal il-collective agreement għandu jgħod tal-kulħadd kemm jekk int laburist kif ukoll jekk int nazzjonalist. Imma l-Partit Nazzjonalista donnu l-collective agreement jgħod tal-kulħadd ħlief għall-istess segretarju parlamentari.